Seminar tal-Forum Zghazagh Laburisti mifrux fuq 3 ijiem li fih qed jiġu diskussa metodi kif wieħed jista' jikkomunika b'mod effettiv kemm fuq il-medja, jiġifieri gazzetti, radju u televiżjoni, kif ukoll fuq social networks bħal pereżempju fuq Facebook jew Twitter. Dan huwa aktar l-aħħar seminar qabel l-elezzjoni ġenerali, ġifieri fokus huwa fuq il-kampanja elettorali, ir-rwol tagħna bħala żgħażagħ fil-kampanja elettorali u element importanti dejjem huwa team building sewwa, ġifieri aħna bħala organization anke nies mhux kostanti hemmhekk, ġifieri għandek nies li jidħlu mbagħad pereżempju joħorġu l-kunsill lokali u dak isir il-prijorità tagħhom. Il-parteċipanti inqasmu f'6 gruppi li kienu mmexxija minn persuni li għandhom esperjenza vasta f'dawn l-oqsma. Bħal Mirjam Dalli li gwidat il-gruppi dwar l-aħjar mod kif wieħed jagħmel impressjoni tajba waqt intervista. Aron Farrugia qasam l-esperjenza li kiseb mill-kampanja elettorali tal-Istati Uniti, kif ukoll l-esperjenza tiegħu fuq il-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Gino Kawki tkellem fuq l-aħjar mod fuq kif wieħed jagħmel diskors fil-pubbliku. Fellim Kavlan fuq kif wieħed għandu jisma' sew. Waqt is-seminar għamel l-intervent tiegħu il-Mexxej Laburista Joseph Muscat li tkellem dwar l-importanza ta' attitudni pozittiva li fi kliemu hija waħda mill-akbar sfidi għal min ikun fl-Oppozizzjoni. Il-Mexxej Laburista qal li huwa faċli tikkritika, iżda l-sfida tibqa' dik ta' kif wieħed jista' jibqa' javvanza il qudiem. Qal li għalkemm f'25 sena ta' gvern nazzjonalista saru affarijiet tajbin, l-aħħar 4 snin saru affarijiet ħżiena li jimminaw it-tajjeb li kien sar. Il-Mexxej Laburista Joseph Muscat feraħ lil Forum Zghazagh Laburisti tal-bilanċ li hemm fir-rappreżentanza tas-sessi. Wera t-tama li dan il-bilanċ ikun rifless f'istituzzjonijiet bħall-Parlament.